Ġesu ħallina hawnhekk fid-dinja, però għalilna se nerġa' niġi għalikom. Se nerġa' niġi u niġborkom għandi. U allura fil-frattemp jippretendi minna li aħna nkunu mħejja. Kif? Kif u x'fatta? Bliema mod ħanaraw matul dal-istudju tagħna. Ippreparati għal biġġa tas-sit. Għaliex nafu li Ġesu f'dan id-diskors tiegħu diġà semma avveniment fid-dinja li ġara fl-antik. Meta d-dinja kollha inqerdet bl-ilma, id-dilluvju fi żmien Noe. U dak huwa mudell bħalma Alla qeret lill-umanità prattikament. Bl-ilma tad-dilluvju hekk ukoll din id-dinja qatt tkun meqruda bin-nar. U il-traċedja hi li bħalma ġara dak iż-żmien fi żmien Noe kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu, ħajja normali. Imma kienet ħajja terribilment ħażina il għaliex in-nies ta' dak iż-żmien insew l-Alla u ma ridux ikun jafu bih. U Ġesu qiegħed jgħidilna isma' itlu f'din l-istampa l-kbira. Alla diġà iġġudika d-dinja dakinhar u se jerġa' jiġġudika finalment mar-ritorn tiegħi. Infatti Ġesu innifsu huwa l-imħallef tagħna. U allura rridu nifhmu l-istampa l-kbira, l-istampa komprensiva li Alla qiegħed ipoġġi qudiemna. Ovvjament hemm ġudizzju personali. Meta nieħu l-aħħar nifs, ir-ruħ tiegħi tintlaqa fil-preżenza tas-Sultan u Alla jiġġudika lil kull wieħed mal-mewt tiegħu. Il-Bibja tgħid illi huwa maqtuħ għal bnedmin kollha li jmutu darba biss. U wara dan isir il-ġudizzju. Alla jiġġudikak personalment u individwalment mal-mewt. Imma hemm riservat għall-umanità ġudizzju fejn Alla se juri biċ-ċar kemm għandu raġun illi da spiċċa fl-abbissi tal-infern u da spiċċa biex igawdi il-preżenza tiegħi għall-eternità. Ġesu jgħidilna b'enfasi kbira matul dad-diskors kollu illi ir-ritorn tiegħu huwa għall-arrieda. Vers 42 jgħidilna ibqgħu imqajmin għax ma tafux f'liema jum jiġi sidkom. Irridu nibqgħu lebsin il-korazza tal-ġustizzja, lebsin bħala soldati li bħalissa ninsabu fil-battalja. L-ar ħaġa li nistgħu nagħmlu smajtuha u narġa' nirrepetiha. Li nilbsu l-piġama u nitlu fl-envelop. Minn għalina l-issa ħobżna maħbus u żejtna fil-kus u allura nistgħu nitażnu le. Ibqgħu imqajmin il għaliex il-ħallil meta jiġi biex jattakka jew biex jisraq da jagħmlu għall-arrieda mingħajr ma jafsak. U f'ħin li ma tobsux, kunu ċerti minn dan li kieku l-patrun tad-dar kien jaf li ma assa tal-lejl ġej il-ħall kif jibqa' mqajjem u ma jħallix li daru tkun żgassata. U allura bħal padrun tad-dar aħna rridu nieħdu passi. La nafu il-ritorn ta' Ġesu se jkun għall-arrieda f'sija li ma nafuwiex, allura rridu nieħdu il-passi neċessarji biex ma ninqabtux fuq sija waħda. Rridu nkunu ippreparati. Kwalunkwe spekulazzjoni dwar ir-ritorn ta' Ġesu u spekulazzjoni hemm kemm trid armijom fil-barmil ta' żibel għax m'għandekx bżonnhom. Taqax f'dik in-nassa. Il-ħafna teorija u ħafna le. Nafu li Ġesu se jirritorna, l-spekulazzjoni hija fierħa, hija dannuża għalina nfusna minflok bħala fidili tiegħu imissna nkunu imħejjija spiritwalment. Imħejjija spiritwalment f'kull ħin. Aħna missirietna kienu jitkellmu ħafna dwar in-novissimi, forsi qatt ma smajtu bihom. Imma hemm saying bil-Malti tajba ħafna. Mewt, ġudizzju, infern u ġenna mi jaħseb dwarhom ma jitnab qatt. Mewt, ġudizzju, infern u ġenna mi jaħseb dwarhom ma jitnab qatt. Waħda mill-affarijiet kif nistgħu nippreparaw ruħna li mentalment fil-meditazzjoni tagħna nżommu dawn in-novissimi qudiemna illi xi darba semmut se nkun iġġudikat u hemm biss żewġ destini eterni jew infern jew inkella
fil-preżenza komfortabbli tagħha. Vers 44 Ġesu mbagħad ikompli jgħid minħabba fek intom għandkom ukoll tkunu ippreparati għax fis-sija li ma tobsruwiex jiġi bin il-bniedem. Ma nafux meta sidna se jirritorna x'differenza tagħmel. Il-fatt li ma nafux minflok ma nqogħdu nippruvaw niggessjaw meta, tajjeb żomm li kien nifsek ippreparat. Niftakar fil-2005 konna ħadna l-istudenti tagħna biex jiltaqgħu mar-Reġina għaliex kienet ġejja il-ċogim kien qed ħajjiġi organizzat f'Malta u konna ħadnihom kemm il-darba Bormla fejn kellha tidħol ir-Reġina u f'dak il-ġurnata speċifika kulħadd itawalonu ġejja waslet li għadha ma waslitx. U ddaqqaw il-ħin tindaq il-bugle u ġismi xewk jiena dik iż-żarżira tat-trumbetta u wara ftit naraw għadiha l-Reġina. Issa r-Reġina la hija aħjar minni u qasar minni, bniedma bħali. U ma nistax ninsa dak l-avveniment kbir meta għajnejja raw ir-Reġina. Waħseb wara meta għandna dal-appuntament mas-sultan, mhux sempliċi sultan, huwa sultan li jirrenja fuq is-slaten, fuq in-nies komuni, fuq kulħadd. Il-viġilanza l-aħwa hija dejjem xira. Illi aħna nżommu lilna nfusna b'għajnejna imberqin. Nistennew ir-ritorn ta' sidna għax ma nafux meta ġej. U allura Ġesu jagħtina parabola biex jispjegalna s-sitwazzjoni kif inhi. Tista' isemmi żewġ il-sira. Tajjeb, wieħed illi ta' każ l-avviż ta' sidu u baqa' bieżel jagħmel xogħlu avolja fl-assenza tiegħu. U ieħor beda jabbuża qalu sida ħajiddawwar u nista' nagħmel li rrid qed tifhem ħadd ma ħajinduna. Però meta ġie s-sid il-konsegwenzi kienu totalment differenti. Għandna l-ewwel wieħed l-sir fidil u prudenti. Il-sir fidil, ġifieri li baqa' jimxi fuq l-istruzzjoni ta' sidu u kienu kol prudenti, kien għaqli. Aħna l-Maltin ħobbu nitkellmu ħafna dwar l-għaqal u kollox, li tkun għaqli, sensibbli, il għaliex l-epifanija ta' sidna, il-ritorn ta' sidna se jirriżulta f'dannu għal xi ħud kif ukoll ferħ inesprimibbli għal oħrajn. Billi nafu x'għad iseħħ, kull dixxiplu messu jġib ruħu bħala għaddej għaqli u bieżel. Għalhekk Ġesu għalna minn qabel se jiġri. Bniedem afżat, nofsu armat. Imma tittieħu azzjoni, dik hija l-qofol ta' kollox. Allura, il-għaddej għaqli u bieżel issibu motivat biex iwetta l-amministrazzjoni l-irċiva. Minn Ġesu jien bħalek irċivejt amministrazzjoni. Tani xogħol x'nagħmel. Issa tgħidli ma jiena sempliċi mastrudaxxa, jiena sempliċi skrivan u speċi x'differenza ħa tagħmel? Tagħmel ħafna differenza għax dak huwa x-xogħol illi Ġesu tak biex tagħmel. Tinnotaw li Ġesu nnifsu meta kien fostna fuq l-art għamel il-parti l-kbira ta' ħajtu jagħmel il-banketti l-umwejjed u s-siġġijiet. Tgħidli daqshekk importanza ta' xejn, vera? Kien importanti. Kien parti mix-xogħol illi il-missier ta' biex jagħmlu. L-istess ħaġa aħna irċivejna din l-amministrazzjoni, rridu nħaddmu d-doni li tagħna. L-ar ħaġa hija li għandek kapaċità Alla żejnek b'ċerta abilità u dik jew iżommalik jew ma tużajiex. U allura x'utilità għandek xejn affattu. Il-għaddej għaqli u fidil jantiċipa ir-ritorn ta' sidu. Jantiċipa, ġifieri iżommu fil-menti tiegħu. Jaf huwiex fil-qrib jew fil-bogħod, ma tagħmilx differenza għalih. Ma tagħmilx differenza. L-aqwa illi jaf illi mar-ritorn ta' sidu is-sidu se isejjaħlu u ħajżommu kontabbli. X'għamilt bli tajtek, x'għamilt bli tajtek? Xi ħaġa li Ġesu se jillustra imbagħad bil-parabola tat-talenti aktar quddiem.
Rridu nitalmu ngħixu l-aħwa. Qisu Ġesu miet il-bieraħ, irxox ta' dalodu u se jirritorna għada. Kapaċi nitlu f'dan ix-xenarju għaliex x'differenza tagħmel Ġesu irxox 2000 sen ilu jew dalodu? X'differenza tagħmel? Xejn affattu ma tagħmel differenza. Il-fatt li ilhom li ġraw dal-affarijiet m'għandniex bħalli kieku ngħidu ninsewhom le, il-Vanġelu qegħdin ngħixuh. U l-istess ħaġa ir-ritorn ta' Ġesu għandu iżomna bħala nies illi jien għad irrid nagħti kont lill-mgħallem tiegħi. Il-qaddej fidil huwa li wkoll iħares lejn dan l-avveniment kozmiku, ir-ritorn ta' Ġesu se jaffettwa l-univers kollu kemm hu. Mhux biss id-dinja, mhux biss lilna, l-univers kollu kemm hu. Dan l-avveniment kozmiku rridu ħarsu leh bħala jum il-premjazzjoni. Jum il-premjazzjoni. Jekk inti taqdi xogħolok kif suppost, ħares leh bħala jum il-premjazzjoni. L-avvent ta' Kristu m'għandux ibeżżana dment li inti preparat. Bħal dak l-istudent illi ma jibżax imur għall-eżami għax jaf li studja ikkaverja s-sillabu kollu, dak li kellu jistudja studjaħ, qiegħed immemorizzat moħħu, ma jmux jiżattat għall-eżami. Xorta waħda iżomm lilu nnifsu sobriju, sensibbli, ma jaf li huwa preparat. U allura bħalma mbagħad iġib marka tajba fl-eżami, hekk ukoll aħna. Mar-ritorn ta' sidna dawk il-Kristjani, dawk id-dixxipli li qegħdin jimxu fedelment jafu il-weda ta' Kristu se jkunu premjati. Se jkunu premjati. Ġesu fil-parabola tiegħu jgħid min huwa lil sir fidil u prudenti li sidu ħattru fuq daru biex jagħtihom l-ikel fi żmienu. Innotaw illi il-mulejja tħallina hawnhekk biex inservu lil ħadd ieħor. B'xi mod jew ieħor bis-servizz tiegħek, bil-kelma tiegħek, b'xi mod jew ieħor kollha kemm aħna qegħdin inservu l ħadd ieħor. Min qed ifejjaq il-pazjenti, min qiegħed jgħin lit-tifel biex jilħaq il-livell edukattiv tiegħu, min qiegħed iservi billi isajjar u iżomm id-dar nadifa, kollha kemm aħna qegħdin inservu. Imbierak dak li l-sir li xi jiġi sidu isibu jagħmelek, isibu attiv, isibu fuq xogħlu, mhux isibu fis-sodda. Isibu fuq xogħlu. Tassew ngħidilkom li se jaħtru fuq il-possedimenti kollha tiegħu. Il-Kristjan matur u tal-affari tiegħu jinaraf illi huwa mħejji għal jum il-kbir talla meta Ġesu jirritorna il għal xibqa' fitil fis-servizz. Ma nistax, ma nibqax intambar fuq din il-ħaġa. Ġesu l-aktar li jitlob minna hija fedeltà. Fedeltà. Tajtek ftit, rod li ftit. Tajtek ħafna, rod li ħafna. Tagħmel sens? Tagħmel sens ħafna. Sakemm sidna huwa assenti, rridu nibqgħu bil-ħarsa tagħna lejn il-ritorn tiegħu. Għaliex, kif għedina Pietru fl-ittra tiegħu, għaldaqstant l-aħwa. Filli tħażmu ġembej moħħkom, ġifieri kunu preparati mentalment. U tkunu sobri fl-ispirtu, tiskrux, tħallux id-dinja issakkarkom. Telfilkom il-viżjoni tagħkom. Ittamaw kompletament fil-grazzja li għad tinġibilkom fil-rivelazzjoni ta' Ġesu Kristu. Għedin taraw malli Ġesu jkun rivelat mis-sema. Mal-anġli setana tiegħu x'sejjina tagħna grazzja minn għand Alla. Grazzja minn għand Alla. Alla se jilqana fiħdanu. U allura importanti li nkunu fidili u prudenti fl-aġir kollu tagħna. Hawnhekk allura f'din il-parabola għandek l-sir fidil, l-sir tal-affari tiegħu, illi jaf il-pożizzjoni tiegħu, tajjeb, jaf ir-relazzjoni tiegħu ma' sidu, għalkemm sidu issa mhuwiex preżenti fiżikament miegħu, però ħallih responsabbli biex jagħmel ċertu xogħol. U dak ix-xogħol ikompli jagħmlu. Dak ix-xogħol jagħmlu bil-ferħa u jagħmlu bil-gratitudni f'isem sidu.
Hawnhekk nilmħu lezzjoni applikabbli għalina il-koll. Sabu fejn ninsabu, ħanixtaq età żgħira jew aktar matura, rridu nkunu ħawtiela, rridu nkunu prattiċi, diligenti, utli u biżla. Ħajtek investija sa liċken qatra. Taħlix imqar mument wieħed. Mhix qed ngħidlek illi m'hemmx lok li tirrilassa, m'hemmx lok illi hemm lok għal kollox, però ftakar illi dan li qegħdin nagħmlu matul omorna se iħalli konsegwenzi għall-eternità. Għamel kollox f'isem Ġesu. Imqar meta tagħti tazza ilma kiesħa lil xi ħadd li għandu bżonna għamilha f'isem Ġesu. U dik tagħmel id-differenza kollha. Imma ma nistgħux nibqgħu bl-intenzjonijiet biss, beħsiebni inservi, beħsiebni nidħol f'dal-Ministeru, beħsiebni nagħmel hekk, għax l-intenzjonijiet weħidhom xi nissarrafhom ma jiswew xejn. Il-ħsibijiet biss, ix-xewqat biss, le, xwettat il-jott. X'qiegħed tagħmel bħalissa il-jott. L-aħwa jew ma nabbużawx minn omorna. Kemm hux qasir, hux twil, ma importax. Dak fidej Alla. David qallu inti mulej kont taf il-jiem id-destinat għalija meta qasbiss kelli jum wieħed minn qabel ma tnisselfġu f'ommu Alla kien jaf diġà. Aħna rridu narfu illi ħajjitna hija tal-mulej jagħtilna hu, jeħodilna hu, u allura x'se nagħmlu biha? Ninvestuha għaliha. Il-kwistjoni hawnhekk f'dan il-xenarju mhuwiex x'għandi nagħmel biex insalva. Ġesu assolutament mhux qed jgħidilna isma' għexu tajjeb biex issalvaw. Le, il-kwistjoni hija din. Bħala wieħed salvat, x'għandi nagħmel? Dik. U Ġesu qed jgħidilna illi rridu nkunu utli. B'dan jarfu n-nies li intom dixxipli tiegħi. Jekk tagħmlu ħafna frott u bekk missier jkun glorifikat. F'każ ieħor jgħidilna ħallu d-dawl tagħkom jiddi quddiem il-bnedmin. Bħala Kristjan ma naffordjax li d-dawl tiegħi inħallih moħħbi mistur fil-kantina jew taħt xi reċipjent. Le, id-dawl tiegħi rrid inqiegħdu fuq l-istand f'nofs il-kamra kif kien jagħmlu llum dakinhar, f'nofs il-kamra bħalma aħna ndendu l-linfa f'nofs il-kamra, tajjeb, biex tagħti d-dawl lil kull min jidħol. Dak huwa xogħolna. Pawlu fl-ittra lil Titu jgħid li aħna salvati bil-grazzja ta' Alla, ġustifikati bid-dem ta' Kristu, jgħidilna illi fuq li din l-affermazzjoni affidabbli u fuq dal-ħwejjeġ irridek tinsisti biex dawk li jemmnu f'Alla isimgħuha jieħdu ħsieb jingaġġaw fl-opri tajba. Ingaġġa li jekk innifsek. Ħaddem li jekk innifsek fl-opri tajba, għax dal-ħwejjeġ huma tajbin u siwja għall-bnedmin. Mela, qis li ma tinsiex ir-ritorn tiegħu. Stennieh mhux b'nervużiżmu jew b'apatija, imma fedeltà attiva, b'sens ta' kontabbiltà. Aktar minn hekk b'tama ferrieħa. Dinja tama Pawli sejja tama mbierka. Id-dera glorjuża tal-Alla l-kbir u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Din it-tama imbierka, tama li tferraħna allura, tajjeb, aħna rridu nġibu ruħna bħal dik l-arusa illi qed tistenna li l-arus tagħha ġej mis-safar. Waqt li qed tistennih ġej mis-safar, ħatoqgħod tmur fid-diskos jew titħallat ma' ġiel oħra? Le. X'tagħmel? Iżżomm li anfisha safja u fidila mal-arus tagħha avolja u assenti. Avolja għadu imbiet minna. Ġesu fil-revelazzjoni jgħidilna lilna l-koll kun fidil imqar sal-mewt. Għal darbohra qegħdin turnata fedeltà. Aktar minn kollox, fedeltà. Toqgħodx tgħid imma jiex nista' nagħmel u ma niswa xejn. Fedeltà. Ta' ftit għamel ftit. Ta' sekk, ma jipurtax. Alla jaf. Alla ma tax l-istess talent il-kulħadd, 10 l-wieħed, 5 l-wieħed, talent wieħed l-ieħor. U jaf l-aħjar. Kun fidel sal-mewt. U se nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Min qiegħed jinvesti
u jfittex is-saltna kull Kristjan jagħmel hekk hux vera. Li nfittxu s-saltna, Ġesu għalilna fittxu l-ewwel is-saltna ta' smewwiet u li għajxin ġus qudiemu. U dak wiex kollha jiżdidulkom. Ġifi il-fokus hemmhekk irid ikun. Dan it-tip ta' raġel jew mara huwa ħerqan biex jilqa l-ammonimenti ta' sidu. Ġifier l-ammonimenti it-twissijiet ta' sidu. Joħodhom bl-ikbar serjetà. Kristu sikwit jafas fuq punt ewlieni meta jsemmi il-parussija jew il-miġġa tiegħu. Kunu preparati. Isu apposta jirrepetu u jibqa' jirrepetu ruħu kunu preparati. Bil-lejl tibda titħajjar illi tirtira għall-irqat, vera? Għandek bżonn l-irpos. U bħalissa f'din l-eżistenza tagħna huwa bil-lejl, spiritwalment huwa bil-lejl. U kultant ġisimna jgħidilna idħol orqod. Għatefem, imma Pawlu jgħidilna mod ieħor fir-Rumani 13 fejn 11 jgħidilna. Dan għamluh billi tafu żmien preżenti. Illi diġà waslet is-sija għalikom li għandkom tqumu mill-irqat. Ħafna Kristjani jġibu ruħhom bħalli kieku inebrijati jew raqdin. Għatifhem, sleepwalkers. Qumu mill-irqat għax issa s-salvazzjoni replejna minn meta emminna fil-bidu. Il-lejl avvanza u l-jum qorob. Din hija l-viżjoni jridu nadottaw. Il-lejl avvanza, qegħdin fil-lejl imma taf kif l-4 l-5 ta' filgħodu wasal biex jisbaħ. Wasal biex jisbaħ. Il-jum qorob ħanarmu mela l-opri ta' dlam u nilbsu l-armi ta' dawl. Dik hija l-sejħa tagħna. Rridu allura nistennew biex nkunu kapaċi nagħtu merħba spontanja u sinċira u immedjata lil sidna meta jidher mis-sema mal-anġli tiegħu. Vers 44 jgħidilna minħabba fek intom għandkom tkunu preparati għax fis-sija li ma tobsruwiex jiġi bil-bniedem. Ġesu se jiġi għall-arrieda, irridu nkunu lesti. Kif tkun lest jew imħejji, diġà semmejna xi affarijiet. Imma le, ħanarġa indejjaqkom da xejn. Mhux billi tkun inkwizittiv, jew spekulattiv, jew teoretiku u tagħmel iċ-charts u tikkalkula fejn wasalna. Dak huwa eżerċizzju tal-boloħ ngħidlu jiena. Il-Biblia tagħmilha ċara, ma nafux meta ġej. Meta l-apostli sew Ġesu f'dan iż-żmien se terġa' tirrestawra s-salta lill-Iżrael u Ġesu qalilhom bil-Malti pur qalilhom ma jimpurtakomx. Ma jimpurtakomx meta. Mhux għalikom li tkunu tafu iż-żmien u l-epoki li l-missier iffissa bl-awtorità tiegħu stess. Imma ma ħallhomx b'xejn, qalilhom immintom ħadkunu xhieda tiegħi. Ma nafux meta ġej, imma aħna xhieda tiegħu. Ta' dik l-istorja li diġà seħħet fostna fuq l-art. U allura l-interess tagħna l-għaddejja l-sira ta' Ġesu Kristu mhuwiex illi nindovinaw fix-xejn se jirritorna imma kif se jsibna. Kif se jsibna Ġesu? Dik hija l-kwistjoni kollha. Palma kienu f'dawk il-jiem qabel id-dulluvju jieklu, jixorbu, jiżżewġu sal-jum meta Noe daħal fl-arka. Kienu preparati? Le, għaliex kienu qegħdin jgħixu dil-ħajja normali tagħhom, ħajja mondana. X'nistgħu nakkwistaw bħalissa, ma kinux qegħdin jinvestu fis-saltna tagħna. Gwajja lina jekk naqgħu fl-istess trappola meta l-istorja tgħidilna dawk hekk ġralhom qisu li intom ma jiġilkomx bħalkom. Il-barka superlattiva tagħna, id-disċipli ta' Ġesu, hija li meta jiġi ma nkunux imrexa. Meta tirex, meta inti tinqabad lampa stampa. Ġwanni jgħidilna u issa tfaġ kejknin ibqgħu fih. Sabiex meta jkun manifestat, meta Ġesu jkun muri, ikollna konfidenza u ma nistħux minnu fil-miġġa tiegħu. Ma nistħux minnu. Meta kont naħdem il-bank u kellhom ħabta l-iskrivani sħabi
jiskartaw u nasib jiena kont xi ftit jew nagħmel bħalhom, qed tifhem? Imma kellhom li meta jkun jaraw li dieħel il-prinċipal, look busy. Ma rridux ikunu hekk. Jekk jaqbdek li qed tiskarta ħadd tkun imriex. L-għan tagħna huwa meta jiġi Ġesu nkun kapaċi nagħtuh merba illi inħobbu l-epifanija ta' sidna, li nħobbuha l-miġġa tiegħu, nħobbuha. Pawl qal li minn issa l-qudiem fl-aħħar net ta' ħajtu qalu. Minn issa l-qudiem hemm merfuqa għalija l-kuruna tal-ġustizzja. Lil mulej se jippremjani bija araw il-konfidenza tiegħu kien jaf. Ma se jippremjani bija mhux biss lili imma wkoll il dawk li jkunu ħabbew il-miġġa tiegħu. L-għajta tal-Knisja ta' Kristu fuq l-art hija waħda ta' mistennija. Hija għajta qasira, hija għajta espressiva, hija għajta iffissata, hija għajta xewqana. X'inhi? Maranata. Maranata. Ejja jasit. Ejja jasit. Pawlu l-Tessalonikin fissrilhom xi ġralhom fl-ewwel ittra tiegħu qalilhom li intom dortu lejn Alla mill-idoli biex taqdu l-Alla ħajju veru. U biex tistennew mis-sema l-ibnu. Alla salvana biex jagħmilna preparati għal miġġa tal-imħallef il-kbir. Biex nistennew is-sema l-ibnu li hu għajmun bell-imwiet Ġesu li ħlisna mill-għadab li ġej. Iva, il-Knisja tkun fl-aħjar tagħha, tkun qawwija, tkun enerġetika, meta titgħallem tajt u titlob bil-ħerqa ejja mulej Ġesu. Għax hawnhekk m'għandniex belt li tibqa', Il-Babilonja nqerdet, Ruma nqerdet, l-imperi kollha tad-dinja bdew, olew u sfaxxaw, għana nistennew belt illi ma tinqeritx Ġerusalem tas-sema. U allura il-ħarsa tagħna għandha tkun il-fuq. U ngħid hekk mhux għax bajna minn id-dinja. Le, il-fatt li jiena ħaj hija barka, l-istessint. Mhux għax bajna minn id-dinja, jew għax aħna negattivi, pessimisti. Imma għax nafu x'inhi t-tama tagħna. Nafu li meta jirritorna Ġesu, il-qagħda tagħna ħad tkun wisq aħjar milli bħalissa. Jekk jiena fqir u qed ngħix ġo Gorboċ, imma naf illi s-sultan bagħat li jittra u għalli xi darba ħaniġi u se niġbrok minn dak il-Gorboċ u nieħdok tgħix fil-palazz miegħi. Kif tinbidel ħajti kieku? Kif tinbidel radikalment? Għadni ngħix fil-Gorboċ imma l-fatt li qed nistenna lis-sultan ġej għalija biex jiġborni fil-palazz tiegħu. L-atteġġament tiegħi inbidel totalment u x'vera. Għalhekk Ġesu għallimna nitolbu tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Meta tiġi saltna ta' Alla? Meta jiġi s-sultan. Minnu s-sultan? Ġesu Kristu. Il-weda tal-miġġa tiegħu allura timmotivana biex ninstabu miexja fil-bies abjad. Ninstabu li miexja preparati, purità etika, Ġwanni jerġa' jafas fuq hekk meta jgħidilna maħbubin. Issa aħna tfal t'Alla. Kun naf x'int. Inti l-maħbub t'Alla, inti t-tifel jew it-tifla t'Alla. Għażiż jew għażiża għalih. U għadu mhux muri xagħti nkunu, però nafu illi meta Ġesu jkun muri se nkunu nixbħuh għax għad narawh bħalma hu. Ħankunu konformati totalment ma' xbija tiegħu. U kull min għandu dittawa fih jippurifika lil nnifsu bħalma hu. Qed taraw jippurifika lil nnifsu, eħejji lil nnifsu. Ifittex il-modija tal-qdusija. Ir-ritorn tal-imgħallem tagħna jagħtina wkoll motiv qawwi biex nibqgħu ngħixu fuq l-allert u meqjusin. Meqjusin ġifieri tiskirx bl-affarijiet ta' d-dinja. Użhom, hemm posthom, tiskirx bihom, fittix il-kuntentizza bihom tiegħek fihom. U jibqa' dejjem fuq l-allert. Pawlu fil-Tessalonikin
jgħidilna illi ħa ma norqdux bħal bqija. Minnu ma bqija? Nies miklufa. Mela din ix-xamplati jidrilhom illi dinja l-aħjar ħajja illi għandhom, il-ħajja ta' bħalissa aħna ngħidu le hemm ħajja aħjar illi qed tistenniena. U allura ħa ma norqdux bħal bqija iżda ħanibqgħu fuq l-allert u nkunu sobri. Għax dawk li jorqdu bil-lejl u dawk li jiskru bil-lejl. Il-pożizzjoni tagħna hija huwa l-lejl bħalissa ma xorta waħda mhux ħanorqod. Ġismi qed jgħidli qed jilmisa le, ħanibqa' imqajjem spiritwalment. Għandna darba mela aħna nappartinu għal-jum ħankunu sobri, nilbsu l-korazza tal-fidu tal-imħabba u bħala ilmu it-tama ta' salvazzjoni. Bħalissa għal-jum tal-ġlieda. Ma nafu li wara l-ġlieda se jkun hemm il-premjazzjoni. Issa Ġesu jsemmu wkoll għaddej ieħor. Did-darba issa jgħidu il-għaddej jew l-sir ħażin. Meta xi ħadd tgħidu ħażin ma tistax tgħidu għar, ħażin, armieħ. Ġesu kif jiddeskrivina li bnedmin ma jqgħodx idur mal-lewża jew jinħaba rasu baħ. Kif int ħajlek kif int? Jew il-sir fidil u prudenti? Jew il-sir ħażin. M'hemmx x'imkien fin-nofs. Il-sir ħażin. Ejn nisimgħu x'jgħid dan. Imma jekk dak li l-sir ħażin jgħid f'qalbu jiddawwar sidi. U forsi ir-raġuni tgħidilna Ġesu ħajiddawwar kemm għaddew sekli, vera, kemm għaddew sekli u ma ġara xejn. U allura jibda jsawat lil sira sħabu jkun abbużiv, jiekol jixrob ma' sakranazzi. Għad jiġi si dak li l-sir fjum li ma pretendiex u f'sija li ma jafiex u se jaqsmu bċejjeċ. U jisħaj jissenjalu postu mal-ipokriti. Dan il-għaddej ħażin jirċievi il-kastik tiegħu. Kull bniedem u minnu se jkun kostrett li jagħti kont lil Kristu. Għax Alla ħatar l-ibnu biex ikun l-imħallef tagħna l-koll. L-imħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Kristu ħasanatu kont lilu għall-amministrazzjoni tal-ħin tagħna, x'nagħmlu mill-ġurnata l-oħra, tal-abbiltajiet naturali tagħna. Hija kapaċi jagħmel xi ħaġa, jien kapaċi nagħmel xi ħaġa differenti, inti kapaċi tagħmel xi ħaġa differenti. Jien mhix kapaċi nkun int għax m'għandix l-abbiltajiet tiegħek, ma kapaċi nkun jien u niżviluppa bl-għajnuna tal-Alla it-talenti li jotani. Ukoll jiena ħanati kont tal-għana, tal-ġid, tas-saħħa li tani Alla, x'qed nagħmel biha? Imberbaqa' jew ninvestiha s-saltna tal-Alla. Kif qed ninvestu u nħaddmu l-abbiltajiet tagħna tagħmel id-differenza kollha. Tagħmel differenza kollha. Il-kwistjoni l-aħwa hawnhekk mhux kemm ingħatalek, kif ma sewdi. Mhux kemm ingħatalek. Toqgħodx iġġib skużi, mhux kemm ingħatalek, imma x'qed tagħmel b'dak li ingħatalek. Alla tawulek, x'qed tagħmel bih? Emilek huwa sinifikanti għall-eternità. Inti forsi tgħid le, emilek se jiddetermina u se tkun fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk. Għax Ġesu fil-ġudizzju il-dawk fuq in-naħa tal-lemin tiegħu in-naċ se juri li dawn huma verament in-naċ tiegħi għax meta kont bil-ġuħ temawni, meta kont bil-għaġġ sqewni, meta kont il-ħabs ġew żuruni, meta kont marit ġew jikkurawni. Il-miġġja ta' Ġesu mal-miġġja tiegħu imbagħad mhux se jkun hemm opportunità illi tirriforma ruħek jew tindem. Mal-miġġja tiegħu kif il-miġġja tiegħu jew anke kif il-mewt issibek. Il-għada tkun irreversibbli. Għalhekk Pawlu fil-littra lit-Tessalonkin kapitlu 5 jgħid li dwar iż-żminijiet u l-epoki l-aħwa m'għandkomx bżonn tinkitbilkom ebda ħaġa. Pawlu qed jgħidilhom toqgħodux tippruvaw taqtaw fil-kalendarju meta. Le.
Għax intom infuskom tafu sewwa illi jum is-sit qatt jiġi bħal ħallil bil-lejl. Meta jkunu qegħdin jgħidu slim u sigurezza, il-mitlufin qegħdin ifittxu li jibnu l-imperu tagħhom fuq l-art. U li ma jkollhomx aktar gwerra bejniethom, li jkollhom il-ġid bl-abbondanza, dik hija l-ħolma ta' nies mitlufa. U għallu qegħdin jgħidu meta jgħidu slim u sigurezza mbagħad jiġi sobtu fuqhom il-qirda. Bħal weġġat tal-mara, tal-ħlas tal-mara tqila. U ma jħarbux jgħidilna. U ma jħarbux. It-twissija ta' Ġesu allura tot għal kulħadd. Sew kinti ġenitur, jekk inti impjegat, jekk inti student, f'liema qasam ta' ħajja tinsab, kull min jokkupa pożizzjoni u jagħmel xogħol ta' kaf jew xogħol abbużiv imissu jindem. Meta? Issa stess. Waqt li għad għandu l-opportunità. Dal-għaddej ħażin kif isejħlu Ġesu. Kien ħażin għax kien miskredenti. M'hemmx l-integrità tal-kelma ta' Sidu. Meta Sidu qallu se nirritorna, dawwara u għallu musta ħajiddewwem dak. U min jaf meta, tifhem, walla fil-frattemp ħan ix-xala. Dana jispiċċa fl-istess destin bħal l-ipokritu, Ġesu jsejħilhom l-ipokriti. Il-pagan onest u li ma jemminx jispiċċa l-istess bħal l-ipokritu doppja faċċa illi jippretendi li jemmen per fil-realtà ma jemminx. U dik hija il-traċedja tal-ipokriti. Li jilabu għalli jemnu, pero ħares xejn li jemilhom u juruk li ma jemnux. Għaliex? Għax qed jabbużaw minn ħajjithom. Flok ma huma sobri qegħdin jiskru, flok ma qegħdin utli għall-oħrajn qegħdin isawtuhom. Kif għamel dan il-għaddej ħażin. Kristu bir-raġun qiegħda b'lingwaġġ sever. Meta jgħid illi se jaqsmu bċejjeċ u se jassenjalu postu ma' ipokriti hemmhekk se jkun hemm il-biki u t-tagħżiż ta' snien. Ġagbu jgħidilna illi fidi mingħajr opri hija mejta. Hija fidi illi ma tiswiex li ċkan ħabba. Għax bħalma il-ġisem mingħajr ruħ u għamejjet ukoll fidi mingħajr opri hija mejta. Għalhekk Ġesu jgħidilna illi uru l-fidi tagħkom billi tkunu fidili. Il-fidi twassal biex nkunu fidili. Biex nimxu fil-modija tal-mole. Altrimenti Ġesu daqskemm jimlina qalbna bil-ferħ illi l-sir fidil u prudenti se jkun premjat. Daqshekk ieħor li l-sir fidil se jkun ikkastigat. Dannazzjoni eterna fl-infern. Ġesu li tkellem fuq l-infern u deskrivi bħala turment bla waqfien, pwieni fir-ruħ u fil-ġisem, fejn ir-ruħ mitlufa tkun fali inkonsolabbli, ma tkunx tista' tiġi infarġa. Fejn il-kuxjenza tal-mitlufa tibqa' tgħawwar u tifnihom għaliex jibqgħu jirraġunu u jiftakru iva. Ħankunu niftakru il-ħajja ta' hawnhekk bħalissa aħna. Ħajkonna memorja tagħha. Imma jibqgħu jiftakru kemm semgħu twissijiet, kemm semgħu stedinijiet biex jilqgħu l-Evanġel u baqgħu jirreżistu. Dik il-kuxjenza tagħhom tkun id-duda li ma tmutx fihom, tnawwar u tiekol f'ruħhom. Tkiddhom. Però inti taf ar-rieda ta' sidek, tinsab hawnhekk u mhux b'kombinazzjoni. Ara ma taħsibx li b'kombinazzjoni. Inti sab hawnhekk qed tismaħħa r-rieda tas-Sid Ġesu, ipprepara ruħek u allura Ġesu se jitratta miegħek skont ma fdalek fidejk. Bil-proporzjon tad-dawl mod li jekk imulejtak ħafna dawl, għandek fehma tajba tal-affarijiet, se jippretendi ħafna minnek. Hawn nies li moħħhom ma tantx jagħtihom. Jew wieħed minnhom. Ġifieri meta naqblu nafusna naħseb
jekk tak ftit, pretendi minnek ftit. Il-kwistjoni kollha hija qed tħaddem it-talent jew tfintu fil-ħamrija. Nies fidili jaraw x'jagħmlu biex jibqgħu iservu lil sidhom minkejja kollox. Waħda minnhom kienet Susanna Spurgeon. Spurgeon smajtu bih? Nħobbu nikkwetaw ħafna. Charles Spurgeon, famuż pastor Vittorjan, illi kien miżżewweġ u Susanna martu tagħtu tewmin, pero wara li weldithom baqgħet invalid. Baqgħet b'marda issofri bija ħajta kollha. Jiena qrajt illi probabbilment kienet bat minn endometriosis. Provajt infittex x'inhi il-marda, imma kienet limitata ħafna. Kienet limitata ħafna x'tista' tagħmel u ma tagħmilx. Frattant naqraw l-istorja tagħha u nsibuha mara illi baqgħet tagħti appoġġ kontinwu u sħiħ lil-żewġa. Kwalunkwe pastor, kwalunkwe predikatur għandu bżonn xi ħadd li jispirah, li jimbuttaħ, li jinkoraġġih. Normalment tkun martu. U di Susanna kienet kont mara bil-mustaċċi. Kienet mara illi temmen li żewġa għandu ministeru importanti x'jaqdi. U mill-kamra tas-sodda tagħha matul ħajjitha batet bil-posta ispejjeż tagħha 200,000 ktieb lil pastors differenti li kienu fil-bżonn. 200,000 ktieb teoloġiku biex ikunu aktar fornuti u kapaċi jaqdu l-ministeru tagħhom. Minn mara li prattikament msakra fid-dar baqgħet tkun fidila. Ma qalitx nissa m'hemmx tagħmel skuża. Ġesu hawnhekk jgħidilna li hemm promotion. Ħanieħdu promotion. U premji għal-fidili. Rivelazzjoni 16, ara, jien ġej bħal ħalliel, imbierek min jibqa' mqajjem, darbora qed nerġgħu nisimgħuha din. Tibqa' mqajjem. U iżomm ħwejġu, ġifieri liebes l-abjad, sabiex ma jimxiex għarwien u n-nies jaraw l-għajb tiegħu. Aktar tard, prattikament fl-aħħar tal-Bibja, Ġesu jkellimna u jgħid ara ġej malajr. Ġej malajr u l-kompensa tiegħi imijaj biex irrott il-kull wieħed skont emilu. X'inhi kompensa? Tieħu skont ma għamilt. Jekk għamilt ħażin ħadieħu l-kastik. Jekk għamilt it-tajb se tieħu il-premju. Kompensa skont ma tagħmel tirċieva jekk inti żrajt għall-laħam, mill-laħam se taħsad it-taħsir. Jekk inti żrajt fl-ispirtu, mill-ispirtu se taħsad il-ħajja eterna. Issa, Ġesu jgħid li jiena ġej malajr u l-kompensa tiegħi hu miegħi. Jien huwa l-alfa u l-omega, l-ewwel u l-aħħar, il-bidu tmiem. Ifakkarna minnu? Minnu? U Alla l-ħaj. Alla l-ħaj. Li miegħu għandna x'naqsmu. Jiena bħalkom ikolli diversi appuntamenti. Il-kalendarju tiegħi jurini appuntament mad-dentist. Ħasru. Ma rridx immur. Appuntament mat-tabib u f'xi dwejja imma mmur x'naħseb jaqbilli. Appuntament man-notar naħseb ħajkolli mmur ukoll. L-appuntamenti li nagħmlu nistgħu nipposponuhom, nistgħu anke neliminawhom imma hemm dal-appuntament wieħed li ma tistax tifitaħ. L-appuntament mal-ħalliq tiegħek. L-appuntament mal-ħalliq tiegħek jew int tmur għandu jew hu jiġi għandek. Meta nieħdu l-aħħar nifs, ir-ruħ tagħna tmur għandu għall-ġudizzju. Jew inkella u fl-aħħar jum jiġi għandna. U allura bħalissa l-waqt li nieħdu azzjoni. Bħalissa. Kristjan għandu jkun l-aktar bniedem prattiku fid-dinja. B'saqajh mal-art, bħarstu li liem mill-orizzont, jistenna l-miġġa ta' sidu. Rivelazzjoni 22 jgħidilna imberkin dawk li jaħslu iċ-ċlieqen tagħhom. ċulqana x'inhi? Ma tantx nafu, vera? Bl-Ingliż robe, ċulqana bil-Malti. M'għandna lingwa li bil-mod qegħdin nitilfuha, sabiħa ħafna qegħdin nitilfuha.
Ma wek jedina imbierek dawk li jaħslu ħanamluha sempliċi li jaħslu l-libsa tagħhom. Il-libsa tagħhom tagħna biex inkunu mill-qwejn fil-preżenza tas-Sultan Qaddis tkun bajda silġ. Kif se naħsluha? Kif se naħsluha? Fid-dem tal-ħaruf. M'hemm ebda mod, ebda sapuna hi oħra fid-dem tal-ħaruf dak lajn li nfetħet minn fuq il-Kalvarju. Jekk inti tirrikorri lejn is-Salvatur Ġesu Kristu, hemmhekk għandek it-tindif tiegħek, hemmhekk se tingħatalek il-maħfra sħiħa ta' dnubietek. Imberkin, ferħanin huma dawk li jaħslu lill-biesi tagħhom sabiex ikollhom il-jett għas-siġra tal-ħajja. Is-siġra tal-ħajja tlifnija meta Adam kien il-frotta projbita u Alla keċċihom mill-ġnien, paradiso perduto. Il-ġenna mitlufa. Ġesu il-ġenna jerġa' jiftaħilna. Għalhekk jgħidilna li ikollhom il-jett tas-siġra tal-ħajja u jitlu mixtabi fil-belt. Barra però hemm il-klieb u sħaħar u żienja u l-qattila u l-idolatri u kull min iħobb jipprattika l-falsità. Qed tipprattika l-falsità? Mela hu azzjoni issa. Kif tipprattika l-falsità? Mela jien nikdeb, le, imma jekk ħajtek m'intix qiegħed twettaq lan li għalih Alla ħalqek u ċoe li titenna fih u sservih u tħobbu u tiglorifikah. U sib il-kontentizza tiegħek kollha kemm fih qed tipprattika l-falsità. L-aħwa rridu nieħdu azzjoni issa. Illum. Hemm storja apokrifa, storja inventata. U forsi kif ngħidilkom jiena se insebbaħ daqsxejn ukoll. Ma ħudu t-tagħlima tagħha biss. Dana il-xitan, Satana, rrid jimpjega aktar demonji fix-xogħol tiegħu. U resaq demonju għadu żagħżugħ hekk żatatu dana. Allu inti x'taf tagħmel? Allu jiena ħammur ngħid in-nies tad-dinja li m'hemmx Alla. Allu kemm inti ċuċu stupidu. M'intix tajjeb għax-xogħol tiegħi. Għal in-nies tad-dinja jekk iħarsu madwarhom jafu li hemm Alla. Resaq it-tieni wieħed u qallu jieħammur ngħidulhom li m'hemmx infern. Raġa nefaħ ix-xitan. Ħadd mur tgħidha m'hemmx infern. Jekk iħarsu fihom fushom jafu li huma ħatja u ħaqhom il-kastig. Resa demonju ieħor kien xieħ bl-esperjenza. U lil Satana qallu ħammur ngħidulhom in-nies li m'għandhomx ħaġra. M'għandhomx ħaġra jidhmu. Għandhom żmien kemm omor twil. Satana ħadlu bideħ qallu mur għax se tirnexxi fix-xogħol tiegħek. Teħdu l-azzjoni. Rridu nieħdu azzjoni issa. Għaliex il-modija l-infern hija lixxa bħas-sapun. Lixxa li tiżżerża l-infern ħaqqas biss tinduna. U hija miżgħuda b'intenzjonijiet tajba. In-nies li spiċċaw fil-kastig etern huma nies li kellhom ħafna intenzjonijiet tajba x'beħsibhom jagħmlu tajjeb fid-dinja. Imma qatt ma sarfu l-intenzjoni tagħhom, qatt ma nidmu. U allura rridu nemmnu l-Evanġelju issa stess. Pawlu jgħidilna ara, illum huwa l-jum tas-salvazzjoni. Ara, issa huwa jum il-ħelsien. Issa huwa jum il-ħelsien. Għalhekk il-Knisja aħna li lqajna l-Evanġelju nistgħu ma l-Ispiritu Santu ngħidu ejja. L-Ispiritu u l-Arusa jgħidu ejja. L-Ġesu ngħidu ejja. Ġesu huwa r-rimedju perfett għal dinja żgangata, dinja li marret bonkers. U min jisma' jgħid ejja. Qed tisma' l-messaġġ tagħma, mela ejja intu ukoll. Ejja, ingħaqad mar-rebbieħa. X'in tistenna? Illi titgħallem il-fatti tad-dinja kollha bed tieħu deċiżjoni. Ejja, u minu bilanċ ħajjiġi stedina għal minu bilanċ. Għal min jaf
illi ruħu hija imxawta, ruħu hija imkemxa, ruħu hija imqadda. Mhix qed tifjorixxi għaliex għax hija maqtuha minn Alla. Ma jekk inti tirrikorri lejn Ġesu, il-għażiż il-kbir tagħna, illi sammar dnubietna mas-salib hemmhekk iva, hemmhekk imbagħad ir-ruħ tiegħek tieħu l-ħajja. Minnu bilanċ ħajġi u mixtieq ħajjieħu mill-ilma tal-ħajja bla ħlas. Din hija l-problema. In-nies xi ħaġa bla ma jħallsu għalija jiddisprezzawha. Imma ma tistax tħallas għas-salvazzjoni. Ma tistax. M'intix Sinjur biżżejjed. Huwa prezz infinit li titħallas, m'għandekx dawk ir-riżorsi. La fil-bank, la fil-but, la fl-armarju d-dar, imkien m'għandek. B'xejn. Salvazzjoni b'xejn. Salvazzjoni bil-ħila ta' Kristu waħdu. Hija salvazzjoni gratis. Imma trid tiġi. Trid tiġi. Meta għaddejna mill-żmien tal-Covid, u kemm xtaqna, hija dik it-tilqima meta ħivvintaw dik it-tilqima, għaż biss nista' noħroġ mid-dar, twerwi, biża, irritazzjoni, ansjetà. U meta ħarġet it-tilqima, tajjeb it-tilqima kienet b'xejn. ħattat il-qima, jekk kemment dik it-tilqima totta għalik u tista' ħelsek mill-mewt, x'għamilt? Mort. U jekk tgħidu ma mortx. Dik kollox. Jekk inti temmen il-soluzzjoni tal-Kalvarju huwa proprjament għalik, ħatmur. Ħatmur. Jekk taraf l-istat midneb tiegħek, ħatmur. Però żgur ma tistax iġġib l-iskużi. Żgur ma tistax imma jiena ħajti letteralment rebus, ma tafx il-passat tiegħi minn xi ħaddejt, l-influenzi negattivi li kelli, iġġib skużi. Ġesu ġie biex isalva l-midinbin. Biex isalva l-midinbin. X'ħadd qal, ma tistax tmur lura u tibdel il-bidu. Għadem huwa, ma tistax tmur lura u tibdel. Basta xtejt, ma kieku twilit Amerikan u kieku twilit miljonarju u kieku twilit. Ma tistax tmur lura u tibdel il-bidu. Iżda tista' tibda mnejn int u tibda l-tmiem. Amen. Amen.